29 persuna libsu l-uniformi li tant ħadmu għaliha, dik ta' Spettur. Wara xhur ta' taħriġ fl-akkademja dan il-grupp se jkompli jaqgħad il-prattika mat-teorija. Dan għax waqt il-ħidma tagħhom bħala spetturi se jsegwu kors ta' sena li jwassalhom għal diploma fil-Pulizija. Il-kors huwa frut mid-Dipartiment tal-Kriminoloġija fl-Università ta' Malta u jikkonċentra l-aktar fuq l-aspett legali. Waqt iċ-ċerimonja tal-ħatra l-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar irrimarka r-riżultati tajbin li kiseb dan il-grupp. Fisser il-grad ta' Spettur bħala triq tan-nofs fil-ġerarkija tal-Pulizija. Fi kliemu huwa f'dan il-punt li jiżdiedu r-responsabiltajiet f'taqsimiet t-investigazzjoni u soċjali fost oħrajn. Il-Kummissarju nkoraġġixxa lill-ispetturi l-ġodda biex jimbuttaw lilhom infushom u jirnexxu fl-istudji li se jsegwu fl-Università. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela tkellem dwar l-impenn li l-ispetturi għandhom lejn is-soċjetà Maltija. Abela fisser kif se ssir riorganizzazzjoni interna fil-korp bilan li jkun imħejji aħjar għaż-żminijiet tal-lum.